Iż-żieda fit-turiżmu f'pajjiżna tissarraf f'esperjenza xejn pjaċevoli għat-turisti infushom kif ukoll ta' detriment taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. L-infrastruttura Maltija ma tiflaħx għal żieda fit-turisti. Pressjoni hija kbira u jeħtieġ pjanar serju. Dan ħareġ minn studju mwettaq mill-kumpanija Deloitte kummissjonat mill-MHRA fejn intqal li fl-2019 il-livelli turistiċi kienu qed jolqtu fin-negattiv kemm l-esperjenza tat-turisti kif ukoll il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Partikolarment fejn għandha x'taqsam infrastruttura problemi serji f'dak li rigwarda d-dranaġġ kif ukoll problemi ambjentali. L-istudju ta' Deloitte wera li l-iżvilupp eżaġerat twassal għal inkwiet serju f'dak li għandu x'jaqsam is-sistemi ta' dranaġġ li mhux ilaħħqu per-konsegwenza li diversi żoni madwar il-Gżejjer Maltin qed jispiċċaw bid-drenaġġ fil-baħar fosthom fil-Birgu, San Pawl il-Baħar u ta' Sliema, żoni li jinkludu diversi bajjiet illi fihom jumu n-nies. Iċ-ċifri ta' dan l-isħarriġ juru illi aktar ma qed ikun hemm żieda fit-turisti, partikolarment fix-xhur ta' Lulju u Awwissu, aktar l-esperjenza tat-turist qed tkun waħda negattiva għaliex l-infrastruttura ta' pajjiżna mhux laħħaq maż-żieda qawwija fil-popolazzjoni. L-aktar ilmenti li jaslu kemm it-turisti kif ukoll mir-residenti matul dan il-perjodu huma relatati fost l-oħrajn maż-żieda ta' traffiku qawwi illi esperjenzaw. Michael Zarb minn Deloitte preżenta dan l-istudju fejn spjega li hemm bżonn tinsab soluzzjoni mill-aktar fis. L-istudju wera li biex l-ammont totali ta' bedstock illi għandna f'pajjiżna jimtela tal-inqas 80% hemm bżonn ta' 4.7 miljun turist li jżur lil pajjiżna. Għal-btala medja ta' ftit inqas minn 7 ijiem. Mill-analiżi mwettqa ħareġ fid-der li bis-sitwazzjoni preżenti madwar l-Ewropa jekk ma nippjanawx b'serjetà se nkunu qed inħabtu wiċċna mad-daqqa fit-dħul ekonomiku f'dan is-setturi li tista' tissarraf f'teddida għall-istabbilità ekonomika. Intant l-istudju wara biċ-ċar li dan is-settur għandu bżonn viżjoni fit-tul u żvilupp sostenibbli mhux wieħed li jissarraf f'detriment ambjentali bil-konsegwenza li jaffettwa b'mod negattiv l-esperjenza tat-turisti u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti Maltin u Għawċin. Michael Zarb sostna li hemm bżonn jintlaħaq bilanċ bejn dan kollu, kif insista li hemm bżonn li l-esperjenza tat-turist tkun waħda sodisfaċenti waqt li l-awtoritajiet jieħdu ħsieb il-benesseri taċ-ċittadin u l-ambjent ta' madwarna.